Is-sitwazzjoni preżenti tal-ambjent hija inaċċettabbli u għalhekk bla dubju ta' xejn għandu jkun hemm tibdil. Ex-qar ma' Net News l-ex-MP laburista Sajri Sengerer waqt intervista li fiha qasam magħna l-opinjoni tiegħu dwar l-abbozz ta' liġi li se jkun interessa l-Partit Nazzjonalista fil-Parlament biex l-ambjent isir dritt fundamentali fil-Kostituzzjoni. Naqbel, ovvjament, infatti meta kont fil-Parlament Ewropew fil-bidunet fl-2020 fuq mill-ewwel diskorsi li kont għamilt, ovvjament dak nhar tkellimt bħala Ewropa sieħa mhux Malta biss, imma Malta inkluża li kull pajjiż għandu jkollu ambjent san bħala dritt fundamentali tal-bniedem. Bla dubju naqbel 100% mal-proposta li pajjiżna ikollu ambjent san bħala parti wkoll mill-Kostituzzjoni tiegħu. Sajri Sengerer tkellem dwar il-proposti li ressaq il-Gvern fil-Parlament fejn jidħol l-ippjanar u wera d-dispjaċir tiegħu kif dan sar mingħajr ebda konsultazzjoni pubblika. Bidliet bħal dawn ma jistgħux jersqu quddiem Parlament qabel ma jkun hemm konsultazzjoni. Infatti il-fatt li il-Gvern ma għamilx konsultazzjoni ma laqdiet li għandhom interessu li jifhmu fil-kwistjonijiet tal-ippjanar u l-ambjent. Ma għamilx konsultazzjoni mal-poplu in ġenerali, ġifieri jiena nemmen illi kull min għandu xi ħaġa xi jgħid f'demokrazija dwar liġijiet ġodda li jkunu ħajtlu għandu jkollu dejjem l-opportunità illi iressaq fehmtu l-ħsibiet tiegħu dwar dak illi jkun qiegħed jiġi propost. Mbagħad ovvjament il-Parlament ta' Malta jieħu d-deċiżjonijiet hu. Però il-fatt li jitressqu liġijiet mingħajr ma jkun hemm konsultazzjoni tmur kontra anke mhux biss id-demokrazija ma anke dak illi nemmnu fih fl-Unjoni Ewropea, xi ħaġa li hija totalment inaċċettabbli. Dan barra l-fatt li fi kliemu stess, żewġ proposti minnhom mhux se jmexxu l-pajjiż il qudiem iżda se mmorru lura. Imdejjaq ħafna bil-fatt li l-żewġ proposti li tresqu żewġ atti li tresqu quddiem il-Parlament mingħajr konsultazzjoni għandhom fihom numru ta' elementi li sfortunatament mhux se jmexxuna l quddiem imma ħajħduna lura ħafna fejn is-seta ħatkun qiegħda aktar tingħata f'idejn nies li jkunu magħżula politikament, però apparti minn hekk seta kbira f'idejn min għandu ħafna flus. Jiena naħseb illi meta qegħdin irresqu proposti bħal dawn, m'għandhomx ikunu proposti għal min għandu ħafna flus. Kien hawn fejn Sajri Sengerer għamel referenza għal bini f'Għawdex. Għawdex għandu numru ta' bini massiv u torrijiet, forsi mhumiex torrijiet ta' 40 solar jew 30 solar, imma torrijiet ta' numru ta' solari mhux ħażin, 10, 11, jekk tmur Marsal Forn, jekk tmur Ixlendi tara bini illi jindarba fuq Facebook kont light post minn Marsal Forn fejn ixxukkjajt ruħi għal binjiet illi kienu qegħdin jitilgħu żgur dawn mhux fosthom hemm. Sajri Sengerer spjega wkoll li l-ambjent mhux sempliċement l-estetika ta' dak li naraw imma huwa wkoll il-ħajja ta' kull ċittadin. Allura qegħdin nitkellmu dwar is-saħħa tal-bniedem, qegħdin nitkellmu dwar il-baħar illi ikun baħar illi nkunu qegħdin nipproteġuh bl-iktar mod b'saħħtu possibbli, qegħdin nitkellmu dwar l-ilma illi nixorbu, illi naraw illi dan ikun protett, qegħdin nitkellmu dwar in-natura f'pajjiżna illi naraw illi nkunu qegħdin nipproteġuha allura l-biodiversità, l-ekosistema u kull ħaġa li għandha x'taqsam mal-ambjent. Fl-intervista Sajri Sengerer semma wkoll l-importanza li tinbidel is-sistema tal-finanzjament tal-partiti.